nilqa' lill-ħabiba u kollega tagħna, il-President tal-Partit Laburista, Dr. Ramona Attard. Sinjuri. Bonġu. Bonġu. U kemm tidru sbieħ minn hawn fuq, Kemm għandna għal xiex inkunu kburin li aħna Maltin u Awċin. Għaw ħafna Awċin magħna wkoll illum. Kemm hu sabiħ meta nkunu maqudin bħala pajjiż wieħed. Dan hu l-għan prinċipali, dan hu l-iskop tal-politika tagħna. L-iskop il għala f'dawn is-sentej ilna naħdmu flimkien mal-Prim Ministru Robert, ma' Chris, ma' Daniel. Naħdmu flimkien mal-ferat tagħna, il-kumitati distretwali, il-kumitati lokali, nintaqgħu ma' nies u ma' stakeholders differenti biex niġbru l-idejat fl-eżerċizzju tal-mett idea biex flimkien infasslu Malta tagħna, Malta tal-futur. U l-għaqda nazzjonali hija l-iskop għaliex fien flimkien ma' sħabi u għatta volontira indumu naħdmu ħinijiet twal fil-kwartieri fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. U meta nkun fil-kamra tiegħi nieħu gost inħares minn barra t-tieqa. Għax minn dik it-tieqa nara il-bitħa tal-Iskola Marija Reġina. Dejjem interessatni l-partikolarità ta' din l-iskola. Tissepara id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Però, meta jiena inħares f'dik il-bitħa, niftakarni tifla għax kont inkun f'dik l-istess bitħa. Kont nattendi f'dik l-istess skola jien prodotta l-iskejjel tal-gvern. U kont niftakar li minkejja li l-iskola tiegħi kienet imdawra nista' ngħid bil-partiti politiċi. Ftit li xejn kien jinteressani mill-politika, iżda kien jinteressani mill-ħolm tiegħi. Kont noħlom li la nikber ikolli xogħol li nieħu gost nagħmel. Noħlom li ma nkunx limitata xi mara jew għax ġejja minn pajjiż żgħir. Noħlom li kolli fejn immur f'pajjiżi f'postijiet ta' divertiment ma' sħabi. L-istess kif joħolmu it-tfal kollha li jmorru f'dik l-iskola u tfal kollha Maltin u Awċin. Ejja nitalmu mill-ġenerazzjoni żagħżugħa, ejja nbedu il-politika tal-firda. Ejja nużaw il-politika bħala għodda biex noħolmu u nwettqu l-ħolm flimkien. Il-Maltin jieħdu gost mhux meta jaraw il-xi ħadd jgħajjar il-pajjiżna, imma meta jaraw lil pajjiżna l-aħjar fost il-pajjiżi kollha. Bħal pereżempju din il-ġimgħa. Il-Kummissjoni Ewropea ħabbret u bassret li Malta ser ikollha l-akbar tkabbir ekonomiku għas-sena li ġejja, għal din is-sena. Il-Maltin jieħdu gost meta aħna l-aktar pajjiż li tajna drittijiet lil persuni LGBTIQ għax aħna rridu li f'pajjiżna kulħadd jgħix ferħan. Jieħdu gost meta aħna l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea li leġiżlajna favur l-użu responsabbli tal-kannabis. Għax aħna ma rridux li tfal tagħna jispiċċaw fiċ-ċrieki ta' traffikanti ta' droga. Bħala partit irridu nibqgħu nofru soluzzjonijiet. Minkejja li ninsabu fil-gvern, irridu nibqgħu nkunu l-aħjar verżjoni ta' nfusna. Issa u fi żmien li ġej. Iż-żmien li ġej. Ħafna qed isaqsu meta ġejja l-elezzjoni ġenerali. Jien qatt ma nsaqsi lill-Prim Ministru meta ġejja l-elezzjoni, però taf x'ngħidlu? Ngħidlu aħna lesti. Aħna lesti biex inkunu warajk. Il-Partit Laburista, il-moviment mibni madwar il-Partit Laburista jinsab lest biex ikun wara l-Prim Ministru Robert Abela. U meta kif jgħidu il-Prim Ministru jsaffar fl-aħjar interess tal-pajjiż, aħna lesti biex inkunu tim wieħed nirbħu għal Malta.
Għax meta jirbaħ il-Partit Laburista, tirbaħ Malta. Jirbħu it-tfal u żgħażagħ li jafu li l-Partit Laburista dejjem ħares il-qudiem u qatlura. Jirbħu l-anzjani li jafu fejedin ma' dan il-partit fil-gvern. Jirbħu il-ħaddiema li budget wara liħor raw it-tnaqqis tat-taxxa. Jirbħu il-Maltin u l-Awċin kollha li jafu Malta issa b'infrastruttura aħjar. Però ejja nkunu umli. Għatawn in-nies li jistennew aktar minn għandna. U da żgur jistennew aktar għax aħna għandna l-kredibilità li wettqu aktar. Ejja nkomplu nikkonvinċu, ejja nżommu saqajna mal-art, ejja nkunu umli għax inkella jiġrilna bħal Partit Nazzjonalista. 4 kapijiet u għadhom ma jħossuhomx jistgħu jilagħbu f'tim wieħed. Timmaġinawhom fi ground tal-futbol il-daw, daqqa jikkowċja Bernard Grek, imbagħad jikkowċja Kerola Aquilina, u ħoħ ukoll jikkowċja Jason Azzopardi, imbagħad Beppe Fenek Adami, x'ma jitħawdux fil-ground kif jista' jkun. X'ma jagħmlux autogols meta jkunu fil-ground b'daw il-coaches kollha. Ħbib tiegħi, aħna l-coach tagħna huwa wieħed, mexxej sod, statista u jismu Roberta Bela. X'differenza minn Bernard Grek. Eżempju wara ieħor ma tafx fejn qiegħed miegħu. Dak li jgħidlek huwa biss tal-mument. Jikser kemmtu qabel l-elezzjoni aħseb u wara. Anki fuq liema distret ser jikkontesta kiser kemmtu. Il-ħadd li għadda f'ħal Safi għamel poeżija sieħa għal an-nies għandhom jivvotawlu fuq il-5 distret. Issa dalgħodu fuq il-gazzetti qed naqraw li reġa' darlu. Il-klim sabiħ għalilhom insew issa nsew. U ħireġ fuq 12 distret biex ikun bħal Simon Busuttil. Bħal li kieku kellu għalfejn jagħmel din il-mossa biex nindunaw li hu politiku maħkum mill-passat. Ma tafx fejn qiegħed miegħu. Attitudni ta' min il-bieraħ f'intervista qalilna li għalih il-politika u l-ekonomija huma biss monopoli. U tafx qal ukoll li hu kien iqarraq fil-monopoli. Ma kellux għalfejn jgħidilna kif il-ħajja jqarraq. Saqsu lil tat-taxxa. L-għażla ser tkun ċara. Il-Partit Nazzjonalista ser jagħmlu kampanja ta' tajn. Dawn jitfgħu it-tajn fuq tagħhom stess saħseb u wara fuqna. Jifirdu u mhux jaqdu għax hekk biss minn għalihom li ser jirbħu. Aħna lesti wkoll għall-attakki tagħhom. Iżda mhux ser naqgħu qatt fil-livell tagħhom. Aktar ma jattakkawna x'm'għandhomx pjan x'joffru, aktar aħna ser insaħħu l-pjan tagħna għal Malta. Aktar ma jitfgħu it-tajn, aktar aħna ser niffukaw fuq in-nies, fuq il-politika tan-nies. Huma jagħmlu l-politika partiġana, aħna ninvestu fl-edukazzjoni, ninvestu fir-riformi li għandu bżonn dan il-pajjiż, fil-kwalità ta' ħajja aħjar għall-pensjonanti, ngħinu lil koppji żgħażagħ, naħdmu sabiex ikun hawn aktar ugwaljanza, naħdmu biex inħadnu u nkomplu natwaw il-prinċipji soċjalisti tagħna, għax dik hi l-identità tagħna. Aħna is-suċċess politiku ma nkejluhx skont kemm nattakkawh, iżda nkejluh skont kif immissu ħajjet in-nies. L-esperjenzi ġenwini tan-nies kif ser ikolkom l-okkażjoni taraw illum. Nirringrazzjakom. Jien nemmen illi
tkun tħobb dak li tagħmel. Il-passjoni tiegħi fl-iżvilupp u l-psikoloġija tat-tfal bdiet meta bdejt ovvjament l-istudju tiegħi fejn hemmhekk imbagħad gradwajt bħala għalliema u ntant bdejt infittex Child Care Center bħala omm. Enna miż-żewġin 47 sena. Kien jinżel ma' sħabu fej San Bastian, kienu jilabu l-futbol, kanna 17 sena. U dejjem kull meta għaddin naqla daqqa ta' bannun, kien jiġi jgħidli sorry. Għasek, kumba bdejna noħorġu fl-imkien. Jiena naħdem bħala Finance Director. Hotel Manager. Jiena naħdem ġo bank. Hawnhekk il-lokal din 18 sena. Inħobbu għax jisni dejjem nagħmel xogħol differenti, mhux dejjem l-istess, fimta? Daqqa pajpijiet, daqqa dawl, daqqa air conditions, dejjem differenti. Ili naħdem ta' infermiera 38 sena. U ma nimmaġina nix nagħmel xi ħaġa oħra. Komplejt l-istudju tiegħi mbagħad fuq Leadership and Management u ddeċidejt li niftaħ l-ewwel ċentru tiegħi fl-2014 fl-età ta' 21 sena. Dik is-sena ħarġet l-iskema tal-Child Care b'xejn. Din ovvjament kienet kruċjali minn kull angolu għaliex mhux biss senet iċ-Child Care Centers, biss però anke ġenituri speċjalment ommijiet biex jerġgħu jidħlu kemm fid-dinja tax-xogħol, ikomplu l-istudji tagħhom, il-karrieri tagħhom. Il-bilanċ bejn il-ħajja tax-xogħol u l-familja huwa importanti. Iċ-Child Care Center għalija kien parti importanti ħafna fil-ħajja personali għal ħafna raġunijiet. L-ewwel nett ħallit lill ġenituri tagħna jibqgħu fl-impjeg tagħhom minflok ikollhom jifqu biex jgħinu lilna nieħdu ħsieb it-tfal. Apparti minn hekk ukoll tagħti ċertu libertà lilna li nibqgħu naħdmu nibqgħu navvanzaw fil-karriera tagħna alla volja kellna tfal. Fost l-affarijiet li rajna kambjament fiż-żgħira kienu l-speech tagħha u kif tmur ukoll ma' tfal tampara. Konna sorpriżi ta' kemm mar tajjeb u kemm għamel avvanz. Għandi 3 Child Care Centers, attwalment għandna 25 ħaddiem u ħaddiema. U tini sodisfazzjon kbir għal diversi raġunijiet fejn għandek inti tara l-iżvilupp fit-tfal kontinwament, l-apprezzament tal-ġenituri u anke l-iżvilupp b'mod professjonali u anke personali tal-ħaddiema. Apparti minn hekk, fil-verità, il-Child Care Centers iħallu impatt għaliex nagħmlu ħafna karrieri possibbli fil-verità. Xogħol tiegħi li nara l-operazzjoni kollha tal-hotel li ovvjament tkun għaddejja kif suppost, nara li il-klijenti tagħna jkunu kontenti u nara ovvjament li fl-aħħar mill-aħħar ix-xogħol dieħel kif ukoll qed imorru tajjeb bħala finanzi as well. Aldana y el quinto lo acaba de marcar Aldana. Il-ħadd FIFA referit ta' 36. U minn millem tekni raffja barra minn Malta, lobit internazzjonali, lobit tal-UEFA Champions League u anki World Cup Qualification. Jiena raffjajt il-Baġġo, il-Buffon, il-Lampalt, l-isport huwa xi ħaġa sabi ħafna. Min irid jipparteċipa fl-sport saw ħafna, l-lum ħafna. Il-basketball huwa parti minn ħajti, ħanitek. Il-sports huwa sabiħ. Jiena b'inma sportiva, dejjem labt il-basketball u kont nilab mal-tim nazzjonali wkoll, bdejt mas-Siġġiewi u mbagħad mort mal-Hibs. U għalija kien il-mod kif wara ġurnata fl-intensive care mort nirrilassa. Nasab li l-art, il-mużika u drama huma il-bażi biex minnhom toħroġ u tkabbar l-iżvilupp ta' tfal minn diversi jagħti, ġifieri minn kull angolu, jekk huwa fiżiku, jekk huwa mentalment, jekk huwa anke koordinazzjoni, jolqot l-iżvilupp fit-tfal kollox. Fit-22 ta' Novembru għalaqna 50 sena nafu l-xulxin. Allora baqa ġurnata ħafna għażiża għalina. U t-tifla qalt li mamma qalt li il-papa ħares lejja, daħaq lej u niżlet lu dema. Qalt li l-pa għarafni. Breaking news. The first death from coronavirus here in the United States. More than 100,000 COVID-19 cases were recorded in the UK in the last 24 hours. They're fighting a war here and they're losing. In Italia per la prima volta oggi abbiamo 2 casi accertati di 2 turisti. Case of human-to-human transmission in Europe. Philippines health authorities said the coronavirus. 60-year-old man, the first French national
Id-dinja kollha ħadd ma kien preparat, malli bdew jgħidu bil-Covid barra, għaw Malta mill-ewwel bdew jippreparaw l-isptar għalli jista' jinqala. Preparaw intensive care oħra, preparaw in-nurses li ma kienux jaħdmu fil-kura intensiva. L-inna ċemplunna kien għadu Ward 6 għalli 24 hour baqalu. Ħazzin ħafna, 24 hour kien baqalu. Immaġina xibqa fik. Mbatt meta marlajtu jew għanna għamert kważi 3 ġimgħat oħra l-istess, immorru, inkellmuh ma jwiġibniex, lajtu jew kienu jagħmlu l dialysis, nħabba l-kliwi, għax kollox kien mallu. Fil-fatt anke l-immune system tiegħu kollha niżlitlu. Kifra ħafna. Minna minna irrid ikun jaf veru kif kienet il-Covid. Ma kienx faċli, kull ma tlabna, ġifieri jekk jiena il-unit kellu bżonn il-ventilators u ridna ventilators pereżempju b'ċertu filters u hekk kollox ġie. Ġifieri konna preparati. Enna putijiet imsiken fil-li qed jaraw inna nnu jilab magħhom. U f'daqqa u qaqsu ma stess ma jafu sewwa. Aħna morru darba fil-ġimgħa. Immorru narawhom u jiġu u niftakar wieħed minnhom għalli nanna għalli don't cry, għalli issa nannu will be in heaven, għalli he will meet, and he won't be alone, għalli don't cry, għalli nannu won't be sad. Le, timmissjom infimni, għax fil-li tarom, fil-li ma taromx. Lajti u għan, Anġeli kien hemm miegħu, tobbaw nurses kollha fil-fatt kienu jsibuh ir-referi fil-kamra fil-ward tal-ITU. U beda ġej il-qoddim, ġifieri, u ma kienx jaf li ma kienx jista' jimxi, ma kien jaf xejn. Kieku tħarisna lejn l-isptarijiet ta' barra, kienu qegħdin bla staff. Such military assistance is already being provided. As health authorities across the UK prepare for military help. Sada l-aħħar ġifieri l-Ingilterra kellhom idaħħlu in-nurses tal-Air Force u hekk biex imorru jaħdmu fis-sptarijiet. Hawnhekk tengod il-kura intensiva baqgħet għaddejja normali kienet ikollhom iktar xogħol, ovvja. Imma l-ħadd qatt ma rrifjutajna, ġifieri naħseb il-gvern mexa tajjeb. Għamilt 9 ġurnata l-isptar. Fis-26 ta' Mejju ħadna dit it-tqiba u għana jumej. Ġiħtajjeb. Ġieni, kif qed tismani llum in-nibs? Qatt ma ddejna minn pandemija bħala business, so kienet daqsxejn diffiċli sakemm nibdew nifhmu s-sitwazzjoni kemm ħatkun vera ta' problema. Fil-bidu ġi kellimna l-imallem u hekk għalinna ħajkonna naqsu naqasijat. Tinkwiet ovvju għandi ġiġ titfal, inkwetajtu. Kienet ovvjament xokkanti biex għax kienet bidla li ħadd ma kien qed jistenna, però mbagħad ħriġna mill-isfida provajna ndawru opportunità, ġifieri. Merġajna ħloqna strateġiji ġodda kif se nibdew noperaw bħala miżuri. Għall-grazzja t'Alla aħna rnexxielna nibqgħu noperaw u bqajna bil-bibien miftuħin ġo l-Covid kollu. Ħaddu jsibna diversi għajnuniet, ġifieri permezz tal-għajnuna tal-istat stajna wkoll inkomplu nżommu l-ħaddiema kollha, speċjalment anke meta konna magħluqin, u din kienet kruċjali għalina għaliex il-ħaddiema huma importanti ħafna, speċjalment f'settur bħal dan li jiddependi minn servizz. U ħallejna dik is-sens ta' kontinwità. Bħala Covid supplement, speċjalment bħala fil-hotel għenet ħafna. Għaliex kieku kellna ħafna mill-impjegati speċjalment bħal fis-settur tal-housekeeping, fil-maintenance u front desk, speċjalment meta konna għalkemm miftuħin però ma kellna l-ħadd. Kienu jew rridu naraw x'ħan għamlu, jew nitilfu n-nies. Wara ġimgħa li dan li ħabbar li ħajkun hawn il-Covid wage u hekk. Arġajna bdejna normali, bħala paga bajt l-istess. Grazzi għal Covid Wage Supplement irnexxielna nibqgħu għaddejjin u naraw għal inqas ikun hemm ovvjament għalkemm insibu x-xogħol il-ħotel baqgħet għaddejja wkoll. Il-fattur li ma kienx hawn telf ta' impjieg naħseb kien kruċjali
kemm ovvjament bħala xi ħadd li jkun fin-negozju għaliex inti tkun investejt mhux biss fl-impjegati tiegħek bħala training imma anke bħala dejjem fil-kobor tal-arfin tagħhom. Bħala gvern qed jimxi tajjeb ma' kulħadd, m'hemmx għax dak hekk u għandu oħra. Umli. Il-gvern li għaw illum huwa li qed joħsib in-nies. Qed joħsib il-poplu kollu ta' Malta u għawdex kollu. U minnu. Senjur, mhuwiex, u minnu. Qed joħsib, qed jagħti. Il-government vouchers kienu inċentiv tajjeb ukoll li għenu s-settur tat turizmu u għenu biex in-nies reġgħu bdew jorġu. Bdew forsi neħħew dik id-daqsxejn biża' u ansjetà li kellhom. U ovvjament il-settur tat turizmu ħarru għax income extra dieħel biex jgħin il-business. Kontinuità tal-impjegati, kontinuità fil-ħajja ta' tfal tagħna, ġifieri meta rġajna ftaħna u l-impjegati baqgħu hemmhekk, il-ġenituri u t-tfal kellhom sens ta' normalità, sens ta' kontinuità, ġifieri ġew lura u kien hemm din il-familjarità li kien hemm qabel ukoll. U dik kienet kruċjali għat-tfal, għaliex il-tfal jerġgħu jaqgħu f'sens ta' rutina li kellhom qabel, jerġgħu jiltaqgħu mal-edukaturi tagħhom, mal-ħbieb li jkollhom hawnhekk. Dik għenet ħafna, speċjalment imbagħad anke miżuri oħra bħalma kienu pereżempju l-wage supplements li ħafna ġenituri ovvjament benefikaw minnhom, illi dan seta' iżomm l-impjieg tal-ġenituri mhux biss tal-impjegati tagħna, imma anke tal-klijenti tagħna. U hemmhekk ħallejna ċ-ċirku tal-ekonomija għaddej. Il-viżjoni tagħna tibqa' li nkomplu nkabbru. Forward thinking wara l-pandemija li għadna kemm għaddejna, nerġgħu nkunu anke nistgħu nippjanaw aħjar għall-futur. Xi ġmiel u x'vera tisma' lin-nies jirrakkontaw gvern li jieħu ħsieb in-nies. Din hija il-Malta reżiljenti li jrid jara il-poplu Malti Wawċi. Din hija il-Malta li l-kol flimkien irridu nagħtu għal uliedna. Sinjuri, dan huwa mument importanti, wasal issa l-ħin sabiex nagħtu merħba flimkien. Sinjuri, għal daqstant inħeġġiġkom sabiex isseguna fuq il-medja soċjali tagħna u anke għal dawk kollha li bħalissa qegħdin iseguna permezz ta' televiżjoni u tar-radju sabiex fil-ħin li ġej ser inkunu propju qed insegu id-diskors u għalhekk nagħtu merħba mistħoqqa u kbira lill-persuna li qed imexxi lil dan il-pajjiż b'tant reżiljenza. Il-persuna li qed jemmen fid-nies u li jagħti l-opportunitajiet. Il-persuna li qed imexxi Partit Laburista Maqut. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lidia Abela. Sinjuri, nilqgħu magħna fuq il-palka hawnhekk fuq il-fosos tal-Florjana. Merħba Prim Ministru! Din hija Malta! Din hija Malta tagħna! Dan huwa il-Gvern u l-Partit Reżiljenti. Il-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lidia Abela. Hawnhekk live minn fuq il-fosos tal-Florjana. Il-ħadd filgħodu. Grazzi Malta! Grazzi poplu Malti u Wawċi! Grazzi! Ribin-nies, dejjem ribin-nies.
Malta, il-futur sabiħ! Dan huwa dialogu li jrid ikollna flimkien fil-ġimgħat li ġejjin. Il-futur. Il-konvinzjoni tiegħi dwar kemm dan huwa pajjiż li għandu ġejjieni sabiħ, ġejja minn għandkom, iċ-ċittadini Għawċin u Maltin. Konvint minn dan għax ta' kuljum niltaqa' ma' tant nies ta' talent li jispiraw lil sħabi u lili fil-ħidma tagħna jagħtuna l-enerġija li nkomplu naħdmu. Imbagħad dil-konvinzjoni tkompli tikber meta nkun fost tant studenti b'idejat sbieħ u ġodda l-Malta tagħna. U meta niltaqa' ma' tant żgħażagħ b'aspirazzjonijiet kbar għal ġejjieni. Imma ejdu li intom. Kif nista' ma nkunx konvint dwar il-futur sabiħ ta' dan il-pajjiż meta għandna tant familji li lesti ikunu ta' spalla għal xulxin. Meta għandna tant anzjani li lesti joffru l-erf u l-esperjenza tagħhom li kisbu tul is-snin biex iħallu Malta aħjar għal uliedhom. Konvint ukoll għaliex niltaqa' ma' tant u tant investituri Maltin u barranin li lesti jiġu u jinvestu hawn u joħolqu l-opportunitajiet. Iva, Malta, il-futur sabiħ. Il-futur se jkun sabiħ għax ninsabu b'saħħitna fil-preżent. Mhux għax ma kellniex diffikultajiet u sfidi tafux. U ejja ma ninsewx u ma nieħdu xejn for granted. Kellna fuq li kellna sfidi tafuhom għax għexnihom flimkien bħala pajjiż. Ġejt fdat minnkom sabiex immexxi pajjiż fl-eqqel ta' dawn l-isfidi. Iżda, illum nistgħu ngħidu li għelibna ħafna minnhom u għelibnihom għax konna flimkien. Tim wieħed maqut, Tim Malta. Irnexxielna għaliex mill-ewwel fimna li kellna ħafna tajjeb fuq ix nibnu. Tul l-aħħar snin Malta għamlet progress kbir. Imxejna l-qoddim u dak ma jista' jiġħdu qatt u ħadd. Dak niftaħru bih. Mhux biss bħala Partit Laburista, iżda fuq kollox bħala Maltin. Għax kull suċċess li għamel pajjiżna fl-aħħar snin ikkontribwew għalih iċ-ċittadini Maltin u Għawċin ta' kull fema politika. Fl-istess ħin imma ma supervjajniex. Fejn kellna x'intejbu. Tejjibna. Hekk se nibqgħu naħdmu, hekk. Maħna se ninqataw qatt minn fost in-nies u dak li sallum jaħsbu li l-messaġġ tagħhom għadu ma wasalx biżżejjed, aħna qegħdin hawn biex nisimgħu. Imma fuq kollox l-isfidi għelbnihom għax konna maqudin. Inaqadna bħala poplu ta' rieda tajba meta emminna li pajjiżna seta' jkun aħjar. Meta dal-pajjiż ikun maqut u jwarrab il-firda, ikun pajjiż b'saħħtu
u ma jibżax lanqas mill-aktar sfidi jibsin. Nafuh dan, għax konna pon wieħed qudiem pandemija li redet lid-dinja. L-akbar kriżi globali fi żgur mit-tieni gwerra dinjija l-hawnhekk. U aħna konna sodi bħal missirijietna għax offrejna tmexxija kredibbli u konsistenti. U mela ma kellniex ħsibijiet li jvarjaw. Imma fl-aħħar mill-aħħar kull deċiżjoni li ħadna ittieħdet fl-interess tan-nies. Għalhekk qed nitilqu minn pożizzjoni b'saħħitha ħafna. Żammejna x-xogħol u għandna lanqas rata ta' nies jirreġistraw fl-istorja ta' pajjiżna. Kull min kellu u għandu bżonn żidnilu l-għajnuna. Iżda aħna nagħtu l-opportunità u mhux il-karità. U għalhekk illum għandna lanqas ammont ta' nies dipendenti fuq l-assistenza soċjali. Tajna l-akbar appoġġ fl-istorja li qatt tingħata mill-gvern lill-familji u lin-negozji. Qalbna man-negozji. Tafu kemm investejna? Bejn għajnuna diretta u indiretta 4 biljun euro. Dak l-akbar ċertifikat ta' gvern li huwa pro-market. Hekk konna u hekk se nibqgħu. Kriżi globali li qed tara l-prezzijiet tal-enerġija jisplodu l-fuq, aħna għall-ewwel darba fl-istorja dak il-pajjiż fiż-żona euro li għandu l-orħos prezz tad-dawl, l-orħos prezz tal-petrol u l-orħos prezz tad-diesel. U tafu għala, għax id-deċiżjonijiet li nieħdu jkunu dejjem maħsubin favur il-familji, favur il-ħaddiema, favur in-negozji tagħna. Għax dak li tħossu intom minn ġewwa d-djar tagħkom huwa dak li nħossu aħna. Għandna l-akbar numru ta' familji sidin ta' darhom. Fuq kollox ġibna lej pajjiżna l-akbar ammont ta' investiment dirett barrani u għandna prospetti sbieħ ħafna qudiemna. Illum għandna l-akbar ammont ta' kumpaniji li operaw fis-settur tal-gaming u tas-servizzi finanzjarji. Mhux tal-imbagħad żammejna A-rating mal-aġenziji tal-kreditu talli il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li tagħna se tkun l-aktar ekonomija dinamika fl-Unjoni Ewropea din is-sena u anke s-sena d-dieħla. Imma dan kollu għadu biss il-bidu. Biss il-pedament li se jagħtina dak li għandna bżonn biex nibnu prosperità ġdida. Prosperità ġdida mibnija fuq il-prioritajiet ġodda li għandu dan il-pajjiż. U tafu li meta nitkellmu fuq prioritajiet ġodda
Dan qed nuruh bil-fatti kif urejna sa dil-ġimgħa stess meta tkellimna u ħadna deċiżjoni importanti dwar l-art fiż-żonqor fuq it-Tilajn u dik ġewwa Bormla. Għaliex fimna li iva nistgħu nżommu l-investiment imma dan isir fil-kuntest tal-viżjoni mġedda li għandna l-pajjiżna. Bl-akbar priorità tagħna tkun li ntejbu l-kwalità tal-ħajja. Sitta 26 xahar ilu biss flimkien ma' Marti Lidja ħadna id-deċiżjoni li nikkontesta għat-tmexxija tal-Partit Laburista. Sentej biss wara li kont ikkontestajt l-ewwel elezzjoni ġenerali tiegħi. Kienet għażla li nistqar magħkom ħadna ħafna ħsieb dwarha. Kont naf li ma kien se jkun hemm honeymoon period. Kont se nassumi mill-ewwel ir-responsabbiltà ta' Prim Ministru f'mument partikolari. Kien għalhekk li kont ersaqt qudiemkom b'idejat ċari ta' xirrid tal-pajjiżna. Hemm fej bdejna wettqu ħafna minn dak li tkellimt dwaru magħkom. Hemm fej bdejna naslu. Hemm fej bdew ġejjin ir-riżultati. Imma hemm ħafna u ħafna aktar x'nagħmlu wkoll. Ngħid jien għadna nibdew. Għalhekk il-futur sabiħ. Kelli u għad għandi programm qawwi ta' bidliet li nixtieq illi nwettaq flimkien magħkom. Li l-anzjani tagħna jkollhom il-mediċini b'xejn, li nbidlu wiċċ pajjiżna biex noħolqu spazji ħodor ġodda, li naqsu l-pis tat-taxxi għal kumpaniji Awċin u Maltin. Xi wħud minn dawn il-proposti diġà bdejna nwettquhom u ndawruhom f'miżuri konkreti. Fl-istess ħin imbagħad nibtu ċirkostanzi fejn il-prijorità kienet li nsalvaw il-ħajjiet u l-ħobża tan-nies mill-effetti tal-pandemija. Din ġrat biss ftit ġimgħat wara Jannar tal-2020. U waqt li ħdimna b'kemm kellna saħħa biex elibna l-pandemija, xorta bqajt f'kull mument naħseb u noħlom f'Għawdex u f'Malta ġodda. U l-ħolma tiegħi niġbora f'żewġ kelmiet: kwalità tal-ħajja. Anka l-pjan ekonomiku tagħna huwa bbażat fuq hekk 5 pilastri. L-ewwel wieħed, l-ewwel pilastru, huwa propju dak li l-Maltin jgħixu aħjar, jaħdmu biex jgħixu aħjar, jistinkaw biex jgħixu tajjeb, jistinkaw biex igawdu il-frott. U aħna nipprovdu l-ambjent biex dan jista' jsir. Imbagħad it-tieni pilastru, l-infrastruttura, li minn xkiel qed issir katalista għal aktar investiment. U t-tielet pilastru, l-edukazzjoni u t-taħriġ, sabiex kulħadd ikollu l-abbiltà li jilħaq aspirazzjonijiet dejjem aħjar. U hawn fejn irridu nsaħħu biex ikollna pajjiż lest tal-futur u għall-oqsma ekonomiċi ġodda li qegħdin noħolqu. Ir-raba pilastru mbagħad, l-ambjent. L-ambjent li jsir mill-ġdid il-qofol tal-ħajja tagħna fejn minflok ikun is-sagrifikat għall-iżvilupp u għall-progress isir l-ambjent innifsu sors ewlieni tal-progress. U l-5 pilastru, dak tal-governanza xierqa biex ikollna pajjiż li huwa ġust u serju fejn kulħadd jieħu dak li ħaqqu, fejn ħadd ma jirrenja fuq ħadd ieħor, imma nkunu kollha ndaqs. Din hija Malta li rridu għal uliedna, nemmina bħala missier, nemmina bħala Malti, u din il-Malta li rridu
se nibnuha flimkien jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja. Jekk il-poplu ikun magħna fil-mument tal-għażla. Resqin lejn mument fejn kollha kemm aħna rridu nieħdu deċiżjoni importanti. Deċiżjoni waħda kruċjali għalik, kruċjali għall-familja tiegħek, kruċjali għax-xogħol tiegħek. Deċiżjoni fuq x'futur trid. Jekk tridx timxi il-qoddim jew jekk tridx tissogra il-kisbiet li għamilna flimkien. Għażla bejn il-passat u l-futur. Aħna l-futur. Se nażlu bejn min jgħix għar-riformi u min kull darba wera li jispiċċa maqsum f'bidbiċċa quddiem kull riforma kbira. Aħna l-moviment tar-riformi, ir-riformi huma n-nifs tagħna. Se naslu bejn min fl-aktar mumenti jibsin jgħin lill-poplu għal min mal-ewwel farkan topp idur fuq in-nies u jabbihom bis-salib. Aħna għenna u se nibqgħu ninvestu fin-nies. Irridu naslu iva bejn min uffukat fuq il-pjanijiet tal-ġejjieni u min irid imur lura biex jipprova inissel il-firda. Aħna rridu pajjiż maqut, forza ta' enerġija u pożittività. Aħna għandna l-pjana l-futur għax huwa bl-idejat li n-nies jgħixu aħjar. Se nażlu bejn min immodernizza d-demokrazija u min għalih il-governanza tfisser li jqaċċat l-irjus ta' dawk illi ma jaqblux miegħu. Aħna il-forza tal-governanza li saħħaħna d-demokrazija, naqqasna l-poter tal-politiċi inkluż tiegħi bħala Prim Ministru u ħloqna sistemi b'saħħithom li se jibqgħu jgħixu ġenerazzjoni. Ħbib tiegħi, Malta isbaħ kwalità tal-ħajja aħjar, opportunitajiet għal kulħadd. Din l-enfasi tagħna żmien li ġej. Fis-snin li ġejjin irrid li kull belt u raħal ikollhom pulmun naturali aktar b'saħħtu. Wasal iż-żmien biex nerġgħu noħorġu b'aktar qawwa dak li huwa tant sabiħ f'pajjiżna. Irrid li ċ-ċentri urbani tagħna jerġgħu isiru sors ta' sbuħija u kburija għar-residenti tagħhom. Irrid, iva rrid, li biex tgawdi n-natura jew spazju miftuħ ma jkollokx għalfejn tuża l-karozza għax tkun qrib biżżejjed. L-ispazji li għandna rridu nkomplu nkabruhom, imma rridu noħolqu oħrajn ġodda fejn wieħed jista' jimxi ftit u jsib ruħu f'post miftuħ fejn jista' jgawdi s-siġar, il-pjanti u l-fjuri. Irrid ukoll li l-ġenituri tagħna ikollhom kull appoġġ possibbli, speċjalment fl-ewwel żminijiet ta' meta isiru ġenituri. Irrid li nkun magħhom sabiex isostnu lil uliedhom meta dawn jażlu li jkomplu jinvestu fl-edukazzjoni tagħhom. Kemm jekk tkun fl-università, kemm jekk tkun f'skejjel tekniċi u vokazzjonali, naf
kemm il-ġenituri jagħmlu għal uliedhom, speċjalment f'mument fejn ikunu jridu jarawhom javvanzaw u jistudjaw. Min se jagħmel hekk se jsib kull appoġġ. U la qed nitkellmu fuq il-ġenituri, ħanerġa' ngħidha llum. Se naraw li kulħadd ikollu ċans biex isir ġenitur. Għax dan pajjiż inklusiv niftaħru li qegħdin l-ewwel fil-lista marbuta mal-agwaljanza, imma fadal ħafna aktar xisir. Imbagħad lill-anzjani tagħna ngħidilhom se tibqgħu dejjem f'qalbna. Kemm ħdimtu għal pajjiżna li ma kienx għalikom lanqas għandna pajjiż tagħna imma għadna kolonja tal-barrani. Kif nista' qatt inħallikom waħedkom? Iva, ser tkomplu taqsmu mill-ġid illi ħoloq dan il-pajjiż. U jekk tajnikom l-appoġġ fis-snin li għaddew, lestu ruħkom għax għal dak li ġej se nagħmlu magħkom aktar u aktar għax ħaqkom hekk jixirqilkom. Lilkom li se tibdew familja jew li tridu tmorru tgħixu għal raskom. Irridu ntukom is-serħan il-moħħ. Bdejna l-iskemi tal-first time buyers, it-traħħis fit-taxxa tal-boll. Skema ta' garanzija ta' housing affordabli. Għamilna wkoll l-iskema ta' depożitu fuq il-konvenji. X'ma tajniex. Però lestu ruħkom għax baqalna l-idejat biex intom tgħixu aħjar. Lil-ħaddiema nagħtihom kelmti li jekk jerġgħu jagħtuna l-fiduċja ser naħdem bla waqfien biex l-enfasi issa ddur minn fuq xogħol għal kulħadd għal dħul aħjar. ħaddieħor faċli wiegħed. Aħna kull meta wedna wettaqna u jitkellem għalina it-track record tagħna. U lin-negozji nerġa' nassigurhom dan huwa gvern pro-market. Ejja nifhmu għadin ħbib tiegħi biex il-ħaddiema imorru tajjeb. In-negozji bil-fors irridu jmorru tajjeb. Ġej żmien sabiħ għan-negozji tagħna, opportunitajiet bla limitu biex inwettqu il-qalba diġitali, biex inwettqu id-dekarbonizzazzjoni ta' pajjiżna. Għandna pjan approvat mill-Kummissjoni Ewropea li tafu kif iddeskrivitu l-aqwa pjan għal-futur mill-pajjiżi kollha Ewropej. Minu fin-negozju jaf li l-lilna se jsibuna magħhom u warajhom. Jekk fl-aħħar snin ħdimtu u qlajtu lira għalli ġej se jkun hemm opportunitajiet akbar u akbar. Min sejjer tajjeb ma jridx jara lil ħaddieħor jaqa' lura, ma jridx ejra, iżda jrid jara il-kulħadd jimxi l-qudiem għax il-ġid joħloq il-ġid u l-ġid tissa rridu nsarfuh fi kwalità ta' ħajja aħjar. Dan u dak li rridu għal pajjiżna magħna
dejjem tafu fej qegħdin. U jekk dakinhar tal-għażla ta' fdawna mill-ġdid huwa fuq dawn il-prinċipji li se nibnu l-futur. Niftakar li sa mill-ewwel ġurnata li sirt Prim Ministru, ġurnalisti bdew jistaqsuni meta ġejja l-elezzjoni, mhux huma biss. 1000 mistoqsija kelli fuq di-domanda. U kulħadd jagħtik il-parir tiegħu min jikkwotalek in-numri u min jgħidlek għandna gvern b'saħħtu u ejja nibqgħu sal-aħħar. U jien dejjem weġibt bl-istess risposta. L-interess nazzjonali. U ħandur fuqkom u ħanistaqsi lilkom. Imma ma taqblux miegħi li l-interess nazzjonali f'Jannar tal-2020 kien li nġibu lura l-istabbilità politika? Nemmen li rnexxielna. Unsaqsikom ukoll ma taqblux miegħi li minn meta tfaċċa l-ewwel każ tal-COVID-19 il-qudiem il-prijorità kienet li nsalvaw il-ħajjiet. Li nsalvaw ix-xogħol, li nsalvaw l-ekonomija, hekk kien jiddetta l-interess nazzjonali u l-fatti juru li bil-għaqal wasalna. U ma taqblux miegħi wkoll li mbagħad kellna l-prijorità li nwettqu programm tajjeb u b'saħħtu ta' vaċċinazzjoni fil-waqt li nerġgħu indawru bis-saħħa ir-rota ekonomika. U ankaw irnexxielna x'il-Kummissjoni Ewropea tbassar li se jkollna l-akbar tkabbir ekonomiku. U f'kull waħda minn dawn il-kisbiet nisħaq li rnexxielna u wasalna għax konna flimkien. Ebda kisba mieta bniedem waħdu. Aħna nagħtu l-leadership u nagħtu id-direzzjoni, imma mbagħad naħdmu għal pajjiżna flimkien. U għax irnexxielna nagħmlu dan kollu, illum nistgħu nħarsu l-qudiem b'ottimizmu. Għalhekk nistgħu nitkellmu dwar il-futur. Illum id-dinja talmet kif tgħix aħjar bl-effetti tal-pandemija. Issa, il-ħsieb tagħna jrid idur fuq kif se noħolqu aktar opportunitajiet milli ħloqna qabel. Il-Maltin u l-Awċin baqgħu mexjin il-qudiem u llum irridu jħallu warahom l-inċertezza ħalli jiġru l-qudiem bis-saħħa. Għalhekk huwa bżonn li mir-rebbija nidħlu f'perjodu ġdid. Se jkun perjodu isbaħ li mbagħad irridu nibnu fuqu fis-sajf u fis-snin ta' wara. Irrid rebbija fejn il-Maltin igawdu, fejn jerġgħu jibdew jattendu l-attivitajiet tal-qalbhom, niċċelebraw il-festi, niftħu aktar l-isport, inġibu turisti, jiftħu l-klabs u żgħażagħ jiltaqgħu u jiddefertu. Irrid Malta li tgħix bis-sħiħ kif inħobbuha u kif irriduha. U waqwa milli dejjem għexet Malta kuntenta, vibranti u kolorita. U la darba inkunu tlaqna f'dik id-direzzjoni m'għandu jidħol xejn fin-nofs. Le, lanqas il-kampanji tal-partiti politiċi.
dak irrid ikun żmien fejn niffukaw biss fuq it-tmun tal-pajjiż. Il-pjan għal-ġejjieni irrid ikun is-siġillat u lest biex it-tmexxija tal-pajjiż timplementaħ u l-poplu jimxi brasu mistrieħ għal qudiem. Għalhekk nemmen li wasal il-moment li niġi għandkom bħala Prim Ministru u nitlobkom il-fiduċja għall-ewwel mandat tiegħi mingħand il-Maltin u l-Awċin kollha. Fil-ħin li ġej se nkun qed immur għand il-President tar-Repubblika u nagħtih parir biex ixolji il-Parlament sabiex tinżamm elezzjoni ġenerali fis-26 ta' Marzu. Għasnin li ġejjin il-Partit Laburista u jien għanna pjani ambizjużi ħafna. Dak li għamilna sal-lum wera l-kredibilità, il-ħila u l-konsistenza li mmexxu lil Malta l-qoddim anka fl-iktar żminijiet diffiċli. Li se nippreżentawkom mill-lum il-qoddim huwa l-pjan tagħna l-futur. Pjan li rridu nippreżentawh bajta waħda u b'saħħitha Malta flimkien. Kolkom qudiemkom fis-26 ta' Marzu titkun għażla favur Awċin u Maltin li jaħdmu flimkien. Għax meta Malta taħdem flimkien ma hemm xejn li hu impossibbli. Malta flimkien biex intejbu l-kwalità tal-ħajja. Malta flimkien biex intejbu l-ħajja tal-pensjonanti. Malta flimkien biex it-teenagers u żgħażagħ isibu hawn l-opportunitajiet kollha li joħolmu. Malta flimkien biex nagħtu spazji isbaħ lill-familji. Malta flimkien biex in-negozju ikompli jikber aktar. Malta flimkien biex il-ħaddiem ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Malta flimkien il-futur sabiħ. Grazzi. Signori, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Malta flimkien. Nistiednu issa sabiex jitla' fuq il-palku ukoll id-Deputat Prim Ministru, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern. Nistiednu wkoll il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tart u d-Deputat mexxej Daniel Mikallef. U bla dubju, il-mara tal-Prim Ministru Dr. Lidia Abela.
Malta! Malta flimkien! Maltino għawxin! Din hija tmexxija tal-Partit Laburista li fis-26 ta' Marzu li ġej sa jitolbu l-appoġġ tagħkom. Il-Prim Ministru qalb in-nies. Il-Prim Ministru hawnhekk fil-fosos qalb in-nies. Moment eċitanti ħafna, moment emozjonanti ħafna hawnhekk fil-fosos tal-Florjana meta ftit ta' sekondi ilu għadha kif ġiet imħabbra id-data ta' l-elezzjoni ġenerali. U propju se nafrulkom ukoll li minn għada se jibdew l-attivitajiet tal-massa u għada nibdew mass rally kbir fil-post li kien l-ewwel post fejn Robert Abela lura fl-2017 għamel l-ewwel attività. Jiġifieri fi Pjazza San Franġisk bħal-Ormi għada fis-7 ta' flaxija. Mass rally. Bħalissa live fuq l-istazzjonijiet televizivi tal-Partit Laburista fuq il-medja soċjali qed naraw bla dubju ta' xejn ħafna min-nies emozjonati jiġver għal din dak li għadu kemm ħabbar il-Prim Ministru. Prim Ministru viċin in-nies kif rajna wkoll fil-feature li għadna kemm segwejna ftit tal-minuti ilu. Il-poplu jitkellem u l-poplu wkoll jagħti l-appoġġ tiegħu għaliex jifhem li l-Partit Laburista f'dawn l-aħħar snin dejjem kien hemm sabiex jgħin lill-poplu. Għaddejna minn momenti diffiċli bħala pajjiż. Kellna ħafna sfidi bħala pajjiż. Imma l-sfidi permezz ta' tmexxija ta' Robert Abela, Chris Fern u t-tim kollu immexxi minn dawn iż-żewġ min-nies waslu sabiex Malta baqgħet reżiljenti u Malta baqgħet tikber. Fil-waqt li din is-sena huwa mbassar li jkollna l-akbar tkabbir ekonomiku f'pajjiżna. 6% mhux xajta, l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa f'pajjiżna. U aħna din is-sena wkoll qed imbassru li jkollna rekord ieħor jekk Alla jrid ta' turiżmu għaliex le. Dan huwa l-pajjiż li nbidel il-wiċċ tiegħu fl-infrastruttura toroq ġodda għal Maltin u l-Awċin sabiex nifrankaw aktar mill-ħin li aħna nkunu sejrin lejn ix-xogħol. U l-ekonomija tagħna tkompli tissaħħaħ permezz ta' dawn l-investimenti. Proset il-ħidma kollha tal-Ministri tagħna u d-deputati. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Għada infakkarkom għada l-ewwel attività tal-massa. Fis-7 ta' filgħaxija mass rally kbir fi Pjazza San Franġisk bħal-Ormi. Nistidnukom sabiex għada tingħaqdu magħna fi Pjazza San Franġisk bħal-Ormi fis-7 ta' filgħaxija. Millum war nofsinhar ser tibdew issegwu diversi riklami li għandna preparajna għall-attivitajiet kollha li għandna matul din il-ġimgħa.